xurta ħidma biex wasanna fl-aħħar episodju ta' Licorice 2015. Licorice din is-sena kien suċċess kbir grazzi lilkom it-telespettaturi li bqajtu lejali lejn dan il-programm u komplejtu tkabru din il-familja kbira ta' Licorice. Grazzi minn qalb tmur lil ħafna nies li għadu sehem f'dan il-programm. Irrid ningrazzja. Ringrazzjament kbir lil Warren u lilek Andrea li mexxejtu għal sena oħra proġett bħal da. Proset, ġew xfulhom waħda. Għamlu biċċa solna ktieb tajba ħafna. Lilek ukoll għad iridu ngħidu li inti l-moħħ wara ħafna minn din l-avventura u l-lob kollu wara din l-avventura ġew huwa l-moħħ wara dan kollu. U kemm jintu paċenzja bija l-parteċipanti. Thank you. Andrea, wasal il-moment li niskopru minn ħajrbaħ Licorice tal-sena, però irrid ngħid li s-sistema tal-votazzjoni ma jieħux ksiba Licorice, però aħna nkunu imparzjali kemm jista' jkun inħallu f'dejn is-sistema kompjuterizzata li jieħdu ħsieba s-service providers tagħna li huma l-istess dawk li jieħdu ħsieb it-televoting kollu li jsir Malta. Il-votazzjoni għal qed it-tnejn li għadda u l-vot kien ċarissimu. Ir-rebieħ ta' Licorice nfakkarkom ħajrbaħ 1000 euro grazzi għal Marion Mizzi Wellbeing u 1000 euro grazzi għal Eurosport. It-trofi ta' Licorice, grazzi kbira lil-Jacob u t-team kollu. Irrid ningrazzja wkoll aktar tard għandna cake mill-isbaħ grazzi l-Gail u t-team kollu tal-Maypole. Xej, wasanna fil-mument, jiena ħanħodlok il-karti. Guys, proset, u ngħidilkom grazzi għal intkom għamiltu dan il-programm suċċess. Kontu kollha karattri verament żbieħ, kollha karattri uniċi. U m'għandix dubju li kontentajtu lil ħafna u ħafna nies li kienu qegħdin iseguna. Grazzi tal-għamiltu dan il-programm. U Roberta inti nittama li tkun waħda minn dawk li se kontenta li t-telespettaturi sena d-dila. Mela, ir-rebieħ ta' Licorice Sri Lanka 2015 huwa Paula! Nistgħu ngħidu li għandha kellha voti unanimi kważi mill-Maltin kollha. Ħa neħdilkom daqsxejn, Paula. Kif qed tfosser Paula? Sraqt ħafna qlub ta' Maltin, ħafna. Kif rajna anke mill-kummenti u anke mill-votazzjonijiet li kellna proset. Ta' trofi huwa tiegħek, ir-rebbieħa ta' 11-il sena ta' Licorice, Paula. Għamilt fit-nisa, naħseb. Tilet mara fi 11 sena, ġifiri. Kif qed tħossok, Paw? Blacklim? Daħħalna tal-aħħar, għajdilna. Jiena bħal ma jiena għarja kien trid u ma nbagħtx niġi. Assi u no. Mem, imma l-ewwel ħaġa qabel ma ngħid nixtieq. Wan ningrazzja lill-sħabi li għamiltha magħhom. U kien hemm mumenti li kieku ma kunux huma jiena krollajt żgur. Ifhimni, u dis-sena kieku jiena kont biex nivvota kienet se tkun diffiċli kont erba' karattri tal-ġenn. Ma nistax niddiskrivi kif kont hemmhekk għaliex tittejxa magħna, literalment tittejxa magħna biex tkun taf x'jiġifieri u l-emozzjonijiet li aħna kellna bejnietna. Ifhimni naħseb ħajna għax m'għandx qed inpalla ħafna. Ma tibki? Għandi. Brava Paula, proset. Ħan issider il-Paula Roberta bħala l-ewwel partiċipant tas-sena d-dieħla. Aħna nintaqgħu magħkom is-sena d-dieħla, nintaqgħu nerġgħu ma' Andrea u kumplement tat-tim ta' Licorice mal-partiċipanti il-ġodda, waħda minnhom Roberta u flimkien ir-rebbieħa Roberta, Andrea. Grazzi telespettaturi mill-qalb talli kontu tant leali lejn dan il-programm u bajtu seguna sal-aħħar. Nisperaw li sena d-dila tkunu hemmhekk għall-ewwel episodju ta' Licorice 2016. Ciao li Roberta, Andrea, Paula.